Nilqakom għal programm ieħor InstaPoint dan mhux biss huwa l-65 programm tagħna iżda huwa l-aħħar episodju biex ngħidu hekk ta' din is-sensiela. Naturalment kif nagħmlu dejjem u kif għamilna f'dawn l-aħħar 10 snin ta' ħidma. Dejjem naraw kif nistgħu niżviluppaw numru ta' servizzi biex inkomplu noltu l-bżonnijiet tagħkom iż-żgħażagħ ta' dawk kollha illi b'xi mod ikkonċernati fil-settur taż-żgħażagħ. Grazzi għal dawn l-10 snin u grazzi wkoll għal programm InstaPoint minnu fih aħna komplejna nurulkom x'għamilna tul dan is-snin u x'għadna nagħmlu sal-lum il-ġurnata. Biex inkomplu ninforzaw din il-punt illum magħna bħala mistiedna għandna l-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma ħadd tkompli titfadaw fuq dan kollu. Nitlobkom tibqgħu hemm għat-tieni parti ħansegwu l-kap eżekuttiv. Ibqgħu hemm. Nilqakom għat-tieni parti tal-programm InstaPoint u kif għattilkom fl-introduzzjoni miegħi għandi il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma u ser nibda billi mill-ewwel insaqsija kif inhi. Kollox sew Mirjam? Kollox sew Rodrik, illum tajba ħafna. Tajjeb ħafna. Illum ovvjament qed niġbru il-programmi kollha qed nagħmlu recap u allura ħanibda billi nsaqsik l-ewwel mistoqsija. ċerti li inti segwejt il-programmi ġimgħa wara ġimgħa fuq diversi proġetti li aħna nagħmlu diversi servizzi. Wara nixtieq insaqsik jekk ġew xi memorji partikolari jekk kien hemm xi ħaġa li laqtitek minn dawn il-programmi. Iva Rodrik, fil-verità segwejtek kull ġimgħa jekk ma rajtekx eżatt il-ħamis, rajtek l-għada jew fil-għaxija. U waqt li kont tarhom ovvjament u li jiġuk il-memorji għall-ħares leħ. Ġifieri il-memorji ta' meta l-lanċajna l-Youth Information Portal, pereżempju, il-memorji ta' meta l-lanċajna l-ewwel riċerka Mirrors and Windows. Jien naf il-memorji tal-attivitajiet kollha li għamilna tal-Empowerment Program meta premjajna lil dak iż-żagħżugħ jew dik iż-żagħżugħa u tara dik id-bissima u dak l-accomplishment li ż-żgħażagħ ikunu jagħmlu qegħdin jagħmlu waqt li jkunu ħadu taħriġ f'xi programm partikolari u ħadu sehem f'xi programm partikolari, minn daw kollha memorji sbieħ. U barra minn hekk ukoll li f'daqqa waħda tirrealizza daw li n-nies li konna qegħdin naħdmu magħhom fi żmien 10 snin iż-żgħażagħ ma jibqgħux żgħażagħ, ma jsiru adulti bħalna u tibda tara kif dawn l-adulti issa komplew il-vjaġġ tagħhom u komplew jipprogressaw u komplew jimxu fil-karriera tagħhom fil-ħajja indipendenti tagħhom dik it-tranzizzjoni li żgħażagħ ikunu għaddejjin minnha fis-sożija sa ċertu punt ikunu ħarġu minnha u stabbilixxew ruħhom fis-soċjetà. Dawn kollha huma memorji u riflessjonijiet li għaddew waqt li inti kont qed tintervista xi wħud miż-żgħażagħ lanqas tirrealizza fil-verità imħabba r-rutina maġla u r-rutina tax-xogħol kemm ikun sar xogħol u kemm kien hemm nies li matul dawn l-aħħar 10 snin ħadmu ma' dawn iż-żgħażagħ u kemm kien hemm effett fejn iż-żgħażagħ l-Aġenzija għamlet differenza. Infatti laqtuni iż-żgħażagħ li daħlu għall-politika, laqtuni iż-żgħażagħ li ħadu sehem fl-empowerment programs u issa stabbilixxew ruħhom fl-arti, fil-mużika, fit-teatru, laqtuni iż-żgħażagħ li qegħdin fil-Youth.Inc jew kienu fil-Youth.Inc u issa qed tarhom adulti b'impjieg stabbiliti bħala fis-soċjetà bħal speċi għaddejjin il-ħajja normali alla volja kien hemm żmien fejn kien hemm challenges li rridu jaffaċċjawhom. Hekk laqtuni iż-żgħażagħ li attendew il-Youth Cafés u l-Youth Hubs. Ħafna nies jaħsbu li l-Youth Cafés u l-Youth Hubs huwa ħela ta' ħin u li qisu l-youth worker jagħtem biex joqgħod jilgħab maż-żgħażagħ
U fil-verità, meta tisma' li żgħażagħ qegħdin jitkellmu, tinduna u tirrealizza u nispera li min qed jisma'na wkoll jirrealizza kemm minn dawn il-postijiet li għalkemm narawhom postijiet ta' leġer huma postijiet fejn iż-żgħażagħ jistgħu jieħdu ħafna ħiliet differenti li huma importanti għalihom u x-xogħol utli tal-youth worker. U fl-aħħar Rodrik, naħseb laqatni wkoll il-kommenti naf li tkellimt u intervistajt numru ta' nies minn diversi pajjiżi Ewropej li qasmu magħna l-esperjenza tagħhom u kif ħadmu magħna u fil-verità kienet mhux ta' sorpriża, ħanajdlek hekk, imma kienet emozjonali ħafna f'xin nisma' li żgħażagħ ifaħru l-Aġenzija Żgħażagħ, ifaħru lil Malta u kemm ix-xogħol li qegħdin nagħmlu bħalissa u xogħol li huwa stmat fuq livell Ewropew u li wkoll dawn in-nies partikolari li kollha kellhom pożizzjonijiet fl-organizzazzjonijiet tagħhom meta int intervistajthom iħarsu lejn Malta bħala qisu laboratorju li għalkemm huwa laboratorju żgħira x'Malta żgħira, l-popolazzjoni taż-żgħażagħ hija żgħira, l-Aġenzija Żgħażagħ innifisha hija żgħira, imma iħarsu lejn dan ix-xogħol bħala good practice fejn pajjiżi oħra jistgħu jadattaw u jevolvuh għal kuntest tagħhom. U fil-fatt sal-ġimgħa l-oħra stess, anke jiena nisma' lill-mistednin jirrakkontaw nikkwota bl-eżatt ġifieri eżempju eċċellenti għalulna fil-qasam taż-żgħażagħ u proprju ħadd torbot mal-mistoqsija li jmiss li x'aħna ċ-ċentru huwa dejjem iż-żgħażagħ. Kif nistgħu niġbru l-iżvilupp taż-żgħażagħ il-youth work li sar f'dawn l-aħħar 10 snin? Naħseb ix-xogħol maż-żgħażagħ li ħafna drabi nużaw il-kelma youth work minflok ix-xogħol maż-żgħażagħ nużaw il-kelma Ingliża. Naħseb li żviluppa ħafna bix-xogħol li l-Aġenzija għamlet u bix-xogħol li dan ix-xogħol sa ċertu punt ispira numru ta' nies oħra li qegħdin fl-qdiet, numru ta' nies oħra li qegħdin jaħdmu f'kuntesti differenti biex ikomplu jiżviluppaw dan ix-xogħol maż-żgħażagħ. Jiġifieri jien l-ewwel ħaġa li nara u li sa ċertu punt mindu twaqfet l-Aġenzija Żgħażagħ il-Gvern poġġa bħala waħda mill-prijoritajiet tiegħu ix-xogħol maż-żgħażagħ li hu x-xogħol maż-żgħażagħ dan tpoġġa fuq l-aġenda tal-Gvern. Naħseb li qabel ma żviluppat l-Aġenzija Żgħażagħ dan ma kienx fuq l-aġenda tal-Gvern, ġifieri naħseb importanti li nirrikonoxxu din il-biċċa xogħol. Barra minn hekk professjonalizzajna x-xogħol maż-żgħażagħ dawn l-aħħar 10 snin, jiġifieri il-youth worker illum huwa meqjus bħala professjonist daqskemm huma l-professjonisti l-oħra u dan huwa żvilupp importanti f'dan il-qasam u fil-qasam tax-xogħol maż-żgħażagħ u fil-qasam tal-kuntest ta' fejn qegħdin naħdmu. B'dil professjonalizzazzjoni sa ċertu punt nġibu magħha kwalità, nġibu kodiċi ta' etika, inħarsu tatina l-lok fejn ix-xogħol isir aħjar ma jibqax xogħol dilettantesk. Ġifieri u naħseb li hawnhekk ukoll għamilna qabża kbira fejn ix-xogħol sar meħud ħafna iktar professjonalità. Huwa meħud ħafna iktar ħsieb, ħafna iktar evalwazzjoni ta' dak ix-xogħol li nkunu diġà qegħdin nagħmlu u mhux biss ix-xogħol tal-Aġenzija Żgħażagħ huwa hekk, imma anke ix-xogħol barra mill-Aġenzija Żgħażagħ, l-qdiet ix-xogħol li qed isir fl-qdiet, ix-xogħol li qed isir minn istituzzjonijiet governattivi oħra, naħseb li din l-aġenda tpoġġiet
kullimkien u l-Aġenzija kienet qiegħda u nispera li tibqa' fuq il-forefront biex tkompli tispira l-ħaddieħor jaħdem maż-żgħażagħ b'mod professjonali, inkluż l-għaqdiet. Infatti l-Aġenzija dan l-aħħar 10 snin komplit tissapportja l-għaqdiet kemm bit-training, kemm fondi, kemm biex iġġielhom u tħeġġiġhom jieħdu il-fondi tal-Unjoni Ewropea biex jikomplu jiżviluppaw il-għaqda tagħhom, il-proġetti tagħhom. U dan kien żvilupp kbira. Barra minn hekk ukoll qisu kif rajna dawn l-aħħar sena u nofs ġiet fuqna pandemija li ħadd ma kien qed jistenna lanqas, ġifieri żgur li qatt f'ħajti ma kont naħseb li sa ngħaddi minn perjodu bħal dan, kont naħseb li l-pandemiji kienu xi ħaġa tal-passat u mhux ta' issa, ta' 100 sena ilu, għax 100 sena ilu kellna pandemija. U din il-pandemija imma wkoll kellha l-pożittiv u għadna fija fil-verità għadna ma ħriġniex kompletament, imma l-affarijiet qed jipprogressaw, ma kien daqskemm kien hemm negattiv, kien hemm pożittiv. U l-pożittiv fix-xogħol tagħna kien li żgur li bil-pandemija ġalitna nużaw metodi oħra, għodot ġodda, l-għodot diġitali biex nilħu l-żgħażagħ, biex naħdmu maż-żgħażagħ u biex nagħtu perspettiva lill-youth work mod ieħor. Ġifieri, jiena lija l-youth work huwa youth work kullimkien, ġifieri, però qabel il-youth work kien biss face to face, kien biss kamra barra fuq Youth Exchange. Illum il-youth work nistgħu nużaw pjattaforma oħra li hija l-pjattaforma diġitali u xorta nagħmlu youth work ta' kwalità daqskemm nagħmlu l-youth work ta' kwalità meta nintaqgħu ġo youth cafe jew nintaqgħu barra biex nagħmlu adventure activity jew biex nagħmlu hike jew biex insifru flimkien. Jiġifieri dawn huma importanti li wkoll ngħidu hija xi ħaġa li żviluppat. Fl-aħħar naħseb li x-xogħol taż-żgħażagħ sar ħafna iktar viżibbli permezz tal-Aġenzija u din il-viżibilità qed tħeġġeġ iktar li żgħażagħ jirrealizzaw l-importanza li jieħdu sehem f'attivitajiet barra mill-iskola u is-sehem tal-youth worker kemm jista' jagħtihom support, kemm jista' jiftilhom bibien ta' opportunità u kemm minn dan l-involviment huma jistgħu jiksbu ħiliet biex isiru iktar indipendenti u javvanzaw fil-karriera tagħhom. Laqatni il-punt tal-pandemija fil-verità laqatni sewi għaliex permezz tal-programm qed niċċelebraw 10 snin importanti ħatta ħidma. U fost dawn l-10 snin jinkludu bejn wieħed wara 15-il xahar ta' pandemija wkoll. Però tul din il-pandemija ix-xogħol ma waqafx, anzi baqa' għaddej b'ritmu tajjeb ħafna. U għala nixtieq insaqsik x'inhu għaddej bħalissa u anke forsi tina hemm xi ħaġa żgħira forsi fil-bidu tax-xitwa xi wieħed jistenna. Fil-verità ix-xogħol anke waqt li kont qed tintervista dawn in-nies kollha u tirrevedi x-xogħol ta' dawn l-aħħar 10 snin ix-xogħol baqa' għaddej minħabba kollha tal-Aġenzija u fil-verità żviluppajna numru ta' programmi għas-sajf minn b'mod u kif kont qed ngħid b'żewġ metodi differenti, il-metodu li nużaw online platform mhux se jispiċċa huwa metodi tajjeb ukoll biex nidħlu liż-żgħażagħ, allura għandna numru ta' programmi fejn iż-żgħażagħ ħanilħquhom b'mod diġitali dan is-sajf għal min ikun irid joqgħod id-dar komdu taħt l-air condition jista' jintaqa' mal-youth worker jieħu sehem fi programm li jkun jagħti id-dar komdu il-computer. Dawn huma programmi fil-verità ta' tranzizzjoni kemm mill-primarja s-sekondarja, mill-form 2 għal form 3 nafu li nagħmlu qabża xinkunu rridu nażlu s-suġġetti tagħna u jisu ħanibdew naħsbu f'xa tkun il-karriera tagħna allura għandna programm imħejjej għaż-żgħażagħ biex jitalmu jieħdu deċiżjonijiet u jaraw
jaraw ftit il-futur tagħhom u jitalmu jirriflettu, jaħsbu b'mod kritiku. Imbagħad għandna programm ieħor li huwa ġdid Makehead fejn l-idea u li nissapportjaw iż-żgħażagħ li jkunu ħarġu u spiċċaw l-iskola sekondarja u mill-iskola sekondarja rridu nagħmlu step ikbar jew li nfittxu xogħol jew li nkomplu nistudjaw u hemmhekk ukoll għandna programm biex nagħtu support lil dawn iż-żgħażagħ. Barra minn hekk imma mbagħad kif konna qegħdin ngħidu bħalissa huwa żmien li ħirġin mill-pandemija lura rġajna bdejna x-xogħol kollu face to face, ix-xogħol ta' detached work, għandna numru ta' youth workers li bħalissa għandhom entużjażmu kbir biex joħorġu barra fit-triq u jintaqgħu maż-żgħażagħ, jiġifieri żidna wkoll il-lokalitajiet fejn dawn il-youth workers qegħdin ikunu minn Buġibba l-Imsida, mill-Imsida l-Belt, mill-Belt għall-Kottonera, mill-Kottonera għall-Birzebbuġa, jiġifieri u hopefully wkoll li konna dan il-xogħol qed isir għawdex ukoll hemm ftit aktar il-qudiem. U x-xogħol fil-youth cafes u x-xogħol fil-youth cafes barra li ħajkun xogħol ta' leisure ħajkun hemm ukoll programmi adattati għaż-żgħażagħ, għandna programm interessanti ħafna fuq kif tista' tuża ir-ritratti u tieħu ritratti biex inti tkun ta' vuċi fis-soċjetà. Naħseb dawn huma l-affarijiet li aħna l-iktar nemmnu fihom, programm ieħor fejn inti sa titgħallem tuża il-broadcasting, ir-radio, il-podcast biex inti wkoll tkun ta' vuċi hemm barra u semma leħnek. Jiġifieri dawn huma żewġ programmi fejn aħna qegħdin nempowerjaw iktar iż-żgħażagħ ħalli mhux nisimgħuhom aħna u aħna nieħdu azzjoni għal dak li nisimgħu, imma biex huma stess jieħdu l-azzjoni u isemmaw leħenhom huma fuq is-social media ħalli mhux aħna biss nismagħhom u nisimgħuhom ma jismagħhom kulħadd. Ġifieri dawk huma programmi, żewġ programmi ġodda. Barra minn hekk konna nafu li mill-pandemija laqtet ħafna l-kultura u l-arti u dawn il-creative artists għaddew minn perjodu ibes ħafna, teatri kienu magħluqin, ma kien hemm l-ebda forma ħlief il-pjattaforma diġitali li hija ħafna differenti minn dik li mhijiex diġitali għal f'dan il-qasam. U għalhekk iffokajna ħafna biex nerġgħu nibdew daw il-programmi ndaħlu żgħażagħ aktar u noħorġu aktar il-potenzjal ta' dawn iż-żgħażagħ u għandna numru ta' proġetti li ħajibdew li jinvolvu l-art, il-kultura, l-letteratura, il-teatru, il-mużika. Jiena fil-bieraħ kont ma' 5 żgħażagħ li aħna ngħidulhom huwa programm jismu Artivisti u dawn il-5 żgħażagħ kellhom l-ewwel laqa face to face biex jibdew il-proġett tagħhom. Barra minn hekk ħanillonċjaw issa fil-bidu tax-xitwa numru ta' programmi Shifting Context, Songcraft, għandna żewġ programmi oħra għal min iħobb il-mużika, jikkomponi l-mużika li għan composers, Idea Arti, għandna programmi ieħor li ħajkun jismu Kjażmu fuq il-letteratura Maltija u programmi ieħor fuq teatru. Jiġifieri dawn huma kollha żgħażagħ li għandhom il-talent artistiku u nħeġġuhom japplikaw għal magħna biex dawn jieħdu sehem f'dawn il-programmi u ikabru it-talent tagħhom ma' mentors u ma' youth workers ħalli ikunu jistgħu iħarsu lejn dan it-talent anke b'mod li jieħduh bħala karriera. Ovvjament, ġifieri issa nibdew naħsbu biex nippreparaw ħalli nkunu nistgħu noħorġu l-iskemi tagħna l-laqdiet
U hopefully anka nippreparaw qegħdin inħejju bħalissa programm ta' training u ta' capacity building il-laqdiet u għall-laqdiet u anka żgħażagħ dis-sena llanċjajna hemm programm ieħor li huwa l-Youth Leadership Award li għal min jixtieq jitgħallem iktar leadership skills u għal min jixtieq ikompli jillidja kemm fl-għaqda tiegħu ma kif ukoll fis-soċjetà u fil-politika. Huwa ftit. Ekko, salajdi ġifieri fil-mistoqsijiet ta' qabel li saqsejtek il-ħidma baqgħet għaddejja u wieħed jista' jinnota li l-ħidma baqgħet għaddejja sew. U jiena nkompli fuq dak li għattinti Mirjam ġifieri bħala wieħed mill-youth workers flimkien mal-tim sabiħ tal-youth workers li għandna entużjasti biex inkomplu noffru daw is-servizzi biex inkomplu nagħmlu differenza fil-ħajja taż-żgħażagħ u anke niżviluppaw il-ħiliet u t-talenti ferm sbieħ tagħhom. U nixtieq ukoll nirringrazzjak ta' din l-intervista u tal-gwida u l-viżjoni li inti għandek bħala flimkien mat-tim tal-Aġenzija Żgħażagħ. Grazzi ħafna Mirjam. Grazzi lilek, Roderick, tax-xogħol li għamilt tal-programm, imma kif nafu, inti m'intix waħdek, inti għad f'tim, allura nirringrazzja lit-tim kollu tal-Aġenzija li ħadmu f'dawn l-aħħar 10 snin u naf li se jkomplu jaħdmu għal 10 snin li ġejjin. Allura persuna ma taħdimx waħedha, imma biex ix-xogħol jidher, biex ix-xogħol ikun ta' kwalità, persuna trid taħdem f'tim. U dan huwa naf li inti f'dawn il-programmi kont qed tirrappreżenta t-tim li kienu li għadu li ħajbqa' tal-Aġenzija biex ikompli avvanza x-xogħol maż-żgħażagħ. Ekku, jiena nistidilkom biex tibqgħu hemmhekk għall-aħħar parti ħantikom l-aħħar ftit ta' informazzjoni. Wasalna biex nagħlqu l-aħħar episodju Instapoint ta' din is-sensiela. Se nkompli nenfasizza fuq ftit punti li għamlet il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Żgħażagħ Mirjam Tewma. Għandna diversi programmi għalikom dan is-sajf fosthom programmi ta' tranzizzjoni Mining School Adventure u Secondary School Survival Kit fejn qed nippreparaw it-tfal dawk li huma Year 6 għal Middle School li tilgħin Year 7 u qed nippreparaw dawk li huma Year 8 mill-Middle School għas-Senior School li ħajkunu Year 9 is-sena d-dieħla. Għandna programm fejn ninvestu fihom numru ta' ħiliet biex jippreparaw ruħhom għall-avventura ġdida għall-iskola ġdida. Imma għandna diversi programmi wkoll dan is-sajf bħal programm tar-radju jew għandna wkoll programm tal-fotografija biex inkomplu wkoll ninvestu f'ħiliet differenti f'dawn l-interessi li intom iż-żgħażagħ għandkom. Apparti minn hekk ukoll aħna bdejna u komplejna u ħanibqgħu noffru kif qalet ukoll il-kap eżekuttiv programmi li għandhom x'jaqsmu mal-arti peress li intom dejjem issaqsu għalihom u anke peress li hemm domanda wkoll pjuttost qawwija anke fis-settur tal-kultura għaltilna wkoll li fix-xitwa se nkomplu noħorġu ftit oħra minn dawn il-programmi. L-aħħar iżda mhux l-inqas beda wkoll is-servizz tad-detached youth work u anke tal-Youth Cafe fejn aħna niltaqgħu fit maż-żgħażagħ fit-toroq u nkellmuhom u anke norganizzaw inizjattivi flimkien. Jekk inti trid tiskopri iktar informazzjoni jew forsi tibbenefika minn dawn is-servizzi idħol fil-midja soċjali tagħna li qed jidhru dejjem hawnhekk u aħna nistgħu ntuk l-informazzjoni neċessarja. Nirringrazzjakom ħafna tal-li segwejtu dawn il-programmi Instapoint, aħna għalissa ħanifqu għaw però ħankomplu nofru is-servizzi tagħna. Mill-ġdid nirringrazzjakom minn Alla u insemmilkom.